Illum ġejna Rainbow Ward, il-ward ġewwa Mater Dei li hija ta' tfal. Ġejna niltaqgħu ma' ta' Puttinu fejn se juruna x-xogħol li jagħmlu huma hawn ġew. Kif beda Puttinu? Puttinu beda billi ngħinu l daw it-tfal li jkunu għaddejjin minn kanser. Hawnhekk hawn dbatija kbira kemm il-parents u kemm it-tfal jgħaddu minn dbatija enormi. Imma mbagħad it-tfal jagħmluhom kuraġġ il-ġenituri tagħhom meta jaraw il-kmamar koloriti, jkun hemm il-bżonnijiet li jkollhom bżonn it-tfal u dik tagħmilhom kuraġġ. Għalhekk meta bdejna aħna għedna li l-ward irridu nagħmluha sabiħa biex il-familji u t-tfal tagħhom iħossuhom qegħdin id-dar. U il-familji, inti għedt li l-familji stess jgħinukom li jkunu huma fil-bżonn jgħinukom. Din hija waħda mill-isbaħ affarijiet għax huma meta jkunu għaddejjin minna jkunu jridu support. U mbagħad ikunu jridu jgħinu lilna u lill-familji l-oħra li jkunu għaddejjin minna. Kemm itik sodisfazzjon dax-xogħol? Meta tagħti anke tagħti tat-silma dik tiġik blessing u paċi ġol qalb tiegħek u kull min jagħti jħossu onorat f'dawn l-affarijiet. Aħna għandna l-email tagħna, l-Facebook, in-nies huma ġenerużi ħafna. Provaw nagħmlu proġett ukoll barra minn Malta biex meta jkun lest 85% tal-poplu Malti ma jħallas xejn meta jiġi għall-accommodation.